Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo sejjaħ il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni bħala waħda inġusta illi fija element ta' ingann u għaldaqstant qal hija politikament u moralment irresponsabbli. Għalli ma jaqbilx ma' din mozzjoni għax id-divorzju huwa suġġett storiku allura d-deputati fil-Parlament kellhom jingħataw trattament aħjar. Fil-Parlament id-deputat nazzjonalista Jeffrey Policino Orlando ressa għatta point of orders biex jirribatti dak illi qal Edwin Vassallo. Naħseb jiena min kiteb l-standing orders bir-rispett kollu ħasab biżżejjed mod profond u m'għandux bżonn lill-Onorevoli Edwin Vassallo biex jiftaħlu għajnejh. Li jerġa' deputat ieħor jgħid li b'xi mod jew ieħor jiena mxejt b'mod irregolari mhuwiex aċċettabbli. Dana kelli dritt nagħmel li għamilt, ħanibqa' ninsostni li kelli dritt nagħmel li għamilt u m'għandix dubju ħanerġa' nsostni li min kiteb il-Kostituzzjoni ta' Malta u min kiteb l-Standing Orders ta' dal-Parlament m'għandhom bżonn l-illuminazzjoni tal-Onorevoli Edwin Vassallo biex jgħidulhom li għamlu ħażin. Policino Orlando talab il-protezzjoni tas-sedja x'sostna li hu ħoloq preċedent u lanqas kiser xi standing orders. Matul l-istess seduta tkellmet id-deputat Laburista Marlin Policino hija qalet li d-diskussjoni fil-Parlament għandha tifoka fuq il-ħtieġa jew le li jsir referendum f'pajjiżna. Hija qalet li l-Partit Laburista ħaseb biex il-leġiżlazzjoni tkun waħda li tħares iż-żwiġijiet. Minnaħa tiegħu id-deputat Laburista Leo Brincat qal li l-poplu għandu jżomm quddiem għajnejh il-ġid komuni meta dan imur jivvota f'referendum li se jsir fl-aħħar ta' Mejju li ġej. Huwa fakkar li l-gvern ma ddieq xejn jagħmel U-turns biex isalva wiċċu u għalhekk ma jiskanta xejn li ssir xi U-turn oħra qabel il-vot tas-16 ta' Marzu.